Il-ġimgħa sar l-aħħar vjaġġ minn ajruplan tal-linja tal-Ajru Nazzjonali Ċipriotta. Dan peress li l-kumpanija waqfet opera riżultat ta' deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Deċiżjoni li permezz tagħha l-kumpanija Cyprus Airways intalbet ħallas lura 65 miljun euro fajnuniet li rċivit mill-gvern tal-pajjiż. Dan flimkien maħlas t-interessi. Skont il-Kummissjoni dawn l-għajnuniet ta' vantaġġ l-kumpanija statali fuq kumpaniji oħra. Il-Ministru tal-Finanzi Ċipriot Harris Georgiades għal il-linja nazzjonali ma kellix biżjed finanzi biex tirritorna l-flus lura l-gvern u bekk l-operazzjonijiet tagħha ġew sospiżi. Il-Kummissjoni Ewropea notat ukoll kif programm ta' ristrutturar li sewa aktar minn 100 miljun euro ma wasalx biex il-kumpanija tkun viabbli mingħajr sussidi mill-Istat. Fid-dawl ta' dan il-Kummissarju Ewropew għall-Kompetizzjoni Margrethe Vestager qalet li kumpanija ma tistax tagħmel il-profitti mill-użu ta' fondi pubbliċi u għalhekk ma kienx viabbli li tieqpa topera fit-tul. Il-Gvern Ċipriot kellu jieħu d-deċiżjoni li jagħlaq il-kumpanija anke għax ma nstabux investituri sabiex jidħlu bħala sħab.